Min kienet jagħmel użu mid-droga qabel il-pandemija xorta baqa jeħodha mid-dar anke meta bdiet l-imxija f'pajjiżna u ħafna bdew jixtru s-sustanzi minn fuq l-internet biex jaslu bil-posta. Dan ħareġ minn studju li sar dwar l-impatt tal-pandemija fuq il-provvista u s-servizzi tad-droga f'pajjiżna li ġie pubblikat il-ġimgħa filgħodu flimkien mar-rapport nazzjonali tad-droga s-sentejn ta' qabel u sommarju fuq il-problemi primarji. Carlo Olivari de Manuele, li ħadem fuq l-istudju, spjega li ħafna bdew jixtru droga online meta l-ajruport u l-portijiet f'pajjiżna għamlu xi żmien magħluqin. Ara, l-ikbar problema li rajna, speċjalment is-sena l-oħra, hija il-dark web. Ġifieri inti għandek servizzi online li ma jitlaħqux minn servers normali, ġifieri inti għandek nies li qegħdin ikollhom aċċess biex ikunu jistgħu jġibu droga anke bil-posta. Fil-fatt anke l-ġimgħa l-oħra sirna nafu li missu Ingliż kienu qegħdin jidħlu pakketti bil-posta ta' droga sintetika li qabel forsi ma kinux ikunu daqshekk jimmarkaw, imma il-pandemija b'xi mod affettwat anke kif il-persuna taċċessa biex tixtri droga. Ir-rapport tas-sena tal-pandemija wera li l-kannabis tibqa' droga predominanti f'pajjiżna, imma żdied sew ukoll l-użu ta' drogi oħrajn. Bħala trend qegħdin naraw ukoll żieda ta' nies li qed jużaw il-crack cocaine u is-synthetic cannabis. Ġifieri anke fejn jidħlu nies li daħlu fl-emerġenza, dawk kienu iż-żewġ drogi primarji li ħolqulhom problema meta kienu qegħdin jużawhom. Intant fir-Rapport Nazzjonali tad-Droga snin 2018 u 2019 ħareġ kif kien hemm żieda fl-użu tal-eroina u l-kannabis u dawk li għamlu użu mill-kokaina baqgħu l-istess. Meta weta qabel iċ-ċifri f'dawn is-sentejn jirriżulta li l-klijenti li kienu qed jieħdu l-metadone naqsu b'200 persuna. Fil-fatt, is-siringi li nataw għall-metadone naqsu b'aktar minn 52,000. L-aktar tliet tipi ta' droga li baqgħu komuni fis-sentejn in kwistjoni kienu l-kannabis, il-kokaina u l-eroina, filwaqt li żdiedu b'mod notevoli il-penali li nataw brabta ma' reati li involvew id-droga. 80% ta' dawk li fittxew l-għajnuna fl-2019 kienu rġiel u dan ir-rapport wera li qed tiżdied l-età ta' dawk li jfittxu droga, speċjalment nies li għandhom 35 sena jew aktar. Minkejja dan kważi nofs dawk li daħlu għat-trattament fl-istess sena kellhom taħt 18-il sena u l-maġġoranza tagħhom kellhom bżonn għajnuna minħabba l-eroina. Il-Ministru għall-Ġustizzja Soċjali Falzon fakkar li ftit tal-jemilu tħabbret strateġija kontra l-użu ta' droga fost adolescenti u l-viżjoni tal-Gvern f'dan ir-rigward tikkonferma dak li hu realtà. Mill-figuri li rajna anke fir-rapport jidher li hemm bżonn li nagħmlu ċertu enfasi ta' riabilitazzjoni fuq dawk li huma minuri. Jekk Alla jrid din is-sena jkollna ċentru tal-ibor miftuħ li huwa indirizzat speċifikament għal dik it-tip ta' kura u naraw li dak il-strateġija jekk Alla jrid li strateġija issa mbagħad ngħaddu għall kampanja nippruvaw li tkun kemm jista' jkun effettiva.